Il-każ fejn il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan instigat mis-Sindku Guido Dalli li kien se jagħti l-organizzazzjoni tal-Festa ta' San Patrizju lil kumpanija privata spiċċa għand il-Pulizija. Dan għaliex il-qorti ordnat li sentenza tagħha li fiha laqgħet talba ta' ħwienet biex l-avveniment jitħassar tintbagħat lill-Kummissarju tal-Pulizija, naturalment biex il-Pulizija tinvestiga dak li ġara. Is-Sindku ried li Massive Promotions li ġieli għamlet xogħol għall-Partit Nazzjonalista tingħata l-organizzazzjoni tal-Festa ta' San Patrizju. Iżda l-qorti nnutat kif dan sar mingħajr ma kienu osservati r-regoli u b'nuqqas ta' trasparenza li ma bħala. Il-Kunsill Lokali għadda dan l-avveniment lil din il-kumpanija u kienet jaħseb li għamel dan għal 3 snin. Fis-sentenza tagħha l-qorti nnotat kif l-affarijiet ma jidhirx li saru b'kombinazzjoni u qal li f'każ bħal dan il-Kunsill Lokali kellu jmur għal proċess miftuħ u trasparenti. Dwar dan il-każ ikkummentat ukoll is-sezzjoni tal-Kunsilliera tal-Partit Laburista. Qalet li din l-istess sentenza qablet ma' sottomissjonijiet li l-istess sezzjoni kienet għamlet mad-Dipartiment tal-Gvern Lokali dwar il-mod abbużiv li bih mexa l-Kunsill f'noti ta' permessi għal din il-festa. Is-sezzjoni kunsilliera kundannat l-aġir tal-Kunsill u staqsiet x'kienet ir-raġuni li ma ħarġitx sejħa ta' interess. Staqsiet, forsi dan hu l-mod ta' politika trasparenti u governanza tajba li tant jitkellem fuqha Simon Busuttil u x'se tkun il-pożizzjoni tal-Kap Nazzjonalista fil-konfront tas-Sindku tiegħu.